Il-membri tal-Korp tal-Pulizija qed jiffaċċjaw ħafna sfidi mhux biss b'rabta mal-kondizzjonijiet tax-xogħol tagħhom, iżda anke fir-rigward tal-ambjent li jaħdmu fih. Preokkupazzjoni tal-Partit Nazzjonalista huma bosta. L-ewwel nett għandek korp li huwa fit-totalità tiegħu demotivat. Għaliex huwa demotivat? Huwa demotivat għaliex għandu pressjonijiet qawwija ta' xogħol, kundizzjonijiet ħżiena ta' xogħol, anke inkwantu rigwarda ċerti ambjenti, ċerta qasas, anke hemmhekk għandek kundizzjonijiet li mhumiex xierqa u li mhux idoni. Id-Deputat Nazzjonalista Joe Giglio fil-ġimgħa li fiha ġie ċelebrat Jum il-Pulizija kompla jitfadaw fuq il-problemi li qed ixekklu l-ħidma tal-korp. Iż-żewġ unions li jirrappreżentaw lill-uffiċjali tal-Pulizija fl-aħħar ġimgħat ukoll daqqew l-allarm dwar is-sitwazzjoni prekarja li jinsab fih il-korp. L-MPU qalet li s-sitwazzjoni fih dan il-korp tal-Pulizija qatt ma kienet daqshekk iddisprata, hekk kif jidher li l-istrateġija tal-Gvern mi qed wassal għal imkien. Il-POU min-naħa tagħha lmentat dwar il-pressjoni kbira ta' xogħol li qed ikollhom il-membri tagħha u qalet li bħalissa m'hemmx numri biżżejjed ta' uffiċjali biex ilaħqu mal-impenji tax-xogħol li hemm. Fl-aħħar 18-il xahar telqu mill-korp il-fuq minn 300 uffiċjal. Partit Nazzjonalista jinsab inkwetat ħafna bl-ammont tal-pulizija li qegħdin jitilqu mill-korp, bil-fatt illi mhumiex qegħdin jiġu attirati nies lejn il-korp, dana naturalment iġib miegħu konsegwenzi serji u konsegwenzi ħafna u ħafna diffiċli għal pajjiżna u għall-istess korp. Id-Deputat Joe Giglio qal il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jinsisti sabiex il-membri tal-korp jingħataw il-kundizzjonijiet tax-xogħol li jixirqilhom. Partit Nazzjonalista ħajbqa' jisħaq illi l-kondizzjonijiet tal-korp tal-Pulizija jaħtieġ illi jitjiebu minnu fih b'mod drastiku sabiex nies jiġu attirati lejn il-korp sabiex pajjiżna jkollu ta' bilħaq korp tal-Pulizija li ta' bilħaq nistgħu nkunu kburin bih. Kristina Majra, għal Net News.